Komunikazzjoni mhux impożizzjoni, soluzzjoni mhux distruzzjoni. Tkissrux wirtu lidna. Għatta residenti nġabru fis-swieqi biex jipprotestaw kontra l-proġett imbuttat mill-gvern għal pont pedonali li jaqgħad żewġ lokalitajiet, Pembroke u s-swieqi. Proġett li fl-aħħar ġimgħat għajjem kontroversja sħiħa bejn iż-żewġ lokalitajiet għaliex fil-waqt li l-Kunsill Lokali flimkien ma' residenti ta' Pembroke ġew ikkonsultati dwar dan il-proġett u kienu ilhom xhur sħaħ jiddiskutu jikkonsultaw mal-gvern, il-Kunsill Lokali u r-residenti ta' swieqi intesew. Il-protesta organizzata b'appoġġ mill-Kunsill Lokali ta' swieqi rat numru ta' residenti u attivisti esprimu tħassib tagħhom dwar dak li sejħunu asserju ta' konsultazzjoni u impatt potenzjali fuq l-ambjent. Through a Facebook post tal-Ministru Bonnet aħna sirna nafu li hawnhekk in a residential area jridu jibnu bridge li ħajiswa lil Malta miljuni ta' flus. Ovvjament jaffettwa wkoll ir-residential area li il-bridge fejn irid jinbena hija żona residenzjali, hawnhekk djar, vilel, siġar hawn jiġifieri minn din naħa għan-naħa l-oħra jekk forsi taraw ukoll tieħdu video bil-kamera hemm siġar jiġifieri titħaffer triq ukoll biex il-bridge naħa l-oħra n-nies ikunu jistgħu jmorru Pembroke. Il-location tiegħu il-post fejn ġie magħżul huwa fl-opinjoni tagħna ħażin ħafna għax ma jintlaħaqx l-anijiet tiegħu. Ikun ftit iktar irbot minn hawnhekk, hemm iktar nies li jistgħu jużawh, iktar faċilitajiet li jistgħu marru min-naħa għall-oħra. Għalhekk qegħdin hawnhekk aħna biex insemmaw leħinna għax ma ġejniex ikkonsultati. Uħud wissew li l-proġett jista' jwassal għal aktar traffiku u anke tlielaq tal-karozzi li skonthom se jnaqsu s-sigurtà u l-kwalità tal-ħajja fiż-żona. Dan fil-waqt li oħrajn tennew li m'hemm l-ebda ġustifikazzjoni għal dan il-proġett iżda jeżistu alternattivi aħjar, inkluż underpass taħt l-art f'post aktar ċentrali li jaqgħad il-qalba taż-żewġ lokalitajiet. Il-vantaġġ ta' dan il-bridge mhux se noħduh għax din in-naħa mawx fejn tmur, xorta timxi l-istess distanza li kieku ġejt mill-lights. U ħaġa l-oħra li l-flow tan-nies mhijiex minn din in-naħa, l-flow tan-nies hija minn l-iktar l-isfel fejn il-lights ġejjin minn tal-ibraċċ jew mis-swieqi. Issa qed ngħidu għan-nies ta' Pembroke, imma ħafna mill-popolazzjoni ta' Pembroke xorta wara l-Luxol qiegħda, jiġifieri xorta hemm distanza tat-triq. Jiġifieri ħanibnu proġett, ħanfottu l-ambjent u ma ħanuħdu xejn minnu. Ħajkun bridge bħal bridges l-oħra li hemm f'ħafna postijiet oħra li ma ħajwasslu għal imkien. Dan il-bridge ħajaffettwa il-ħajja tagħna ta' kuljum, hawnhekk hija fil-għaxija hija żona kwieta ħafna u nafu li dawn il-bridges kif jaffettwaw iż-żoni fejn ikunu. Lifts ma jaħdmux, ħmieġ, light pollution, għax imbagħad jibdew jitwaħħlu l-billboards biex ovvjament jinqalgħu daqsxejn flus mill-advertising ukoll. Possibilment nies jorqdu fihom għaliex anki minn studji li saru fuq bridges oħrajn hekk jiġri. So illum għalhekk qegħdin hawnhekk għal din il-protesta li dan huwa bridge li żgur illi postu mhuwiex f'din iż-żona. Mill-protesta ħareġ il-fatt ukoll li biex jitwettaq il-proġett propost ser ikun hemm bżonn li jitqaċtu numru ta' siġar li dawn jgħinu biex jitnaqqas it-trab fl-arja u jipproteġu s-saħħa tat-tfal. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' Swieqi Noel Muscat ikkritika l-attitudni tal-Gvern u sostna li n-nuqqas ta' konsultazzjoni mar-residenti u mal-Kunsill Lokali ta' Swieqi huma inaċċettabbli u appella għal trasparenza, dialogu miftuħ u soluzzjoni li tkun fl-interess komuni. Aħna ma kellna l-ebda ħiel li fsirna nafu minn post fuq Facebook tas-sindku ta' Pembroke li ħajsir dan il-pont. Ovvjament tlabna meeting immedjatament li l-meeting tawulna ħafna ġimgħat wara u rejna li dan il-pont m'għandniex bżonnu, huwa pont mostruż li ma jwaslek għall-imkien u mhux se jaqdi dak il-funzjoni li għandu jaqdi. Noel Muscat żied li Pembroke jattira ammont kbir ta' nies minħabba skejjel u klabb sportivi u għalhekk hemm bżonn soluzzjoni li tkun sigura u sostenibbli għal kulħadd. Din il-bridge qiegħda il-bot miċ-ċentru taż-żewġ lokalitajiet. Mhux se sservi l-iskop tagħha, l-iskop tagħha jrid ikun iktar l-isfel u għandu jkun underpass. Aħna nemnu li għandu bżonn ikun hemm underpass. U dan dejjem ipproponejnieh. Mhux qomna llum, ilna ngħidu meta kien isir il-proġett ta' din it-triq, mill-ewwel għadnilhom
apparti problemi oħra li ħolqu meta għamlu triq mamula għal-karozzi ma mhux għan-nies. Ir-residenti esprimew rabja kbira l-politika li qed iħaddem dan il-gvern fejn ittieħdu d-deċiżjonijiet bla pjan serju adekwat għal benesseri tar-residenti u komplew iwissu lill-awtoritajiet biex jifqu b'dak li sejħu d-deċiżjonijiet arroganti u jibdew proċess ta' konsultazzjoni serja.